80% tan-negozji tal-familja rreġistraw żieda fil-bejgħ. Dan irriżulta minn stħarriġ ta' Pricewaterhouse dwar l-aħħar sena finanzjarja. Mill-istess stħarriġ li kien ippreżentat f'konferenza rriżulta li 69% minnhom qed jistennew ukoll li jkomplu jirreġistraw tkabbir kostanti fil-5 snin li ġejjin. 94% wieġbu li jagħtu importanza lis-sostenibilità fit-tul fil-waqt li 92% jridu jkomplu jtejbu l-profittabilità. Jekk wieħed iħares lejn il-involviment tal-ġenerazzjonijiet il-ġodda fil-familja, isib li ħafna jkunu involuti f'pożizzjonijiet eżekuttivi għolja. 71% fil-każ ta' Malta meta mqabbel ma' 58% madwar id-dinja. Kevin Valencia, uffiċjal għoli ta' PwC Malta, kiteb fid-daħla tal-istħarriġ kif inċentivi fiskali mħabbra fl-aħħar budget bħat tnaqqis fit-taxxa tat-trasferiment ta' isma minn ġenerazzjoni għall-oħra huma mistennija li jkunu kruċjali. Fid-diskors tiegħu il-Ministru għall-Ekonomija, Investiment u Intrapriżi Żgħar Chris Cardona ħabbar li waqt il-Presidenza tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea li pajjiżna se jassumi mill-bidu tas-sena d-dieħla, Malta se tospita wkoll konferenza ta' livell għoli fuq it-trasferiment tan-negozju. U tkellem ukoll dwar kif il-Gvern jirrikonoxxi l-importanza tan-negozji tal-familja tant li nieda lat dwar dawn in-negozji tal-familja.